Ibrahim Abdurrahman ta' 25 sena ntbagħat 6 xhur ħabs wara li ammetta li pprova jitlaq minn Malta b'dokumenti folots. Fil-qorti ntqal li l-akkużat applika l-istat ta' refuġjat iżda f'nofs il-proċess xtara dan id-dokument biex jitlaq minn Malta. Id-difiża stqarret li l-imputat ma kienx qed jipprova jaħrab l-awtoritajiet u għalhekk pjena ħabs ma kienitx ideali. Il-prosekuzzjoni stqarret iżda li każijiet ta' dokumenti folots huma kwistjoni ta' sigurtà nazzjonali u appellat għal priġunerija effettiva. Ammar Yasir Zejdan ta' 18 sena ntbagħat 6 xhur ħabs wara li ammetta li pprova jidħol f'Malta b'passaport ta' ħaddieħor. Fil-qorti ntqal kif l-imputat kien twieled f'Malta stess għalkemm ma nstabu ebda provi ta' dan. Jidher li dan mar lura s-Sirja ma' familtu fejn sfortunatament inqatel missieru fil-gwerra u għalhekk reġa' ġie lura f'pajjiżna. Id-difiża kompli tgħid kif l-akkużat saħansitra għandu proprjetà f'Malta li kien xtara missieru. Il-prosekuzzjoni appellat għal sentenza ta' ħabs hekk kif il-qorti għandha d-dover li tagħti sentenzi li jservu bħala deterrent għal dawn it-tip ta' reati.